Nisemilkom il-għakom għal Today News Focus. Maħna fl-studio il-lum għana l-David Aġus, deputat parlamentari nazjonalista, kif ukoll huwa l-whip tal-grupp parlamentari nazjonalista. Nsellim lek, David. Nsellim lek. David, x'inhu jiġri fih dan il-grupp parlamentari nazjonalista? Grupp parlamentari nazjonalista huwa grupp dinamiku, grupp li fih hemm deputati diversi oqsma tal-ħajja, intelligenti, li kapaċi jieħdu deċiżjonijiet tagħhom. Mhumiex grupp ta' nies li tiġbidhom l-ispaga u jimxu, imma dak li jħossu li għandhom jagħmlu jagħmlu. U għal daqstant hemm il-varjazzjoni hemm id-diversità. Ma' din id-diversità hija l-istess għall-kelma dissent, jiġifieri li ma jaqblux totalment mal-linja tal-partit jew mhux qed jiġbdu l-linja tal-partit. Le mhux dejjem mhux f'kollox. Hemm ċirkustanzi fejn deputati jaqblu fuq ħaġa u deputati oħrajn li jaqblu fuq ħaġa oħra. Diffikultà li nara jien hija li finalment wieħed irid jifhem grupp għalhekk grupp parlamentari li finalment irid jifhem li hemm leadership, li tifhem li hemm deċiżjonijiet li tieħdu bħala kollettività u rridu nimxu minn hemm il quddiem. Ovvjament jekk inti mbagħad ma timxix fuq dawk il-linji u tibqa' timxi fuq dak li taħseb inti li huwa tajjeb, allura mbagħad wieħed ikollu kif qal l-istess Prim Ministru il-konsegwenzi tad-deċiżjonijiet li wieħed jieħu. Iżda mid-divizjonijiet u dana jgħidu wkoll il-deputat parlamentari Ewropew Simon Busuttil li ammetta li fejn dan il-grupp parlamentari u anki fejn dan il-Partit Nazzjonalista hemm divizjonijiet li qed jagħmlu ħsara interna u esterna l-Partit Nazzjonalista u l-Gvern. Feqat ma kienx hemm. U liema partit m'għandux. Aħna m'aħniex verġni, aħna għandna nies diversi, Partit Laburista għandu diversi factions. Jitkellmu mija, jitkellmu ħadd ieħor, jifieri tifhem li hemm fazzjonijiet differenti, l-istess fil-Partit Nazzjonalista mhux kulħadd huwa jimxi bil-linja preċiż. U allura iva daw l-affarijiet forsi llum dal-ġran tħarġu fil-baraħ, però ma naħsibx dak huwa l-iktar punt importanti ta' dan il-grupp parlamentari nazzjonalista. Dan il-grupp parlamentari nazzjonalista ilu fil-gvern għal dawn l-aħħar 5 snin, 4 snin u nofs, naħseb kien kapaċi fil-diffikultajiet kollha li kellna ekonomiċi, soċjali, politiċi ta' madwarna, rnexxinna naqsmu u nomu dan il-baħar li kien qawwi, li kien diffikultuż. Iva u daw l-affarijiet li ma naqblux bejnietna, però fil-politika nazzjonali, fil-politika dwar l-edukazzjoni, fil-politika dwar ix-xogħol, fil-politika dwar l-ambjent, fil-politika li għandha jistaqsa ma' s-saħħa, m'għandniex diffikultajiet, jiġifieri d-diffikultajiet tagħna huwa jekk hux qed naqblu fuq riċerka kieku karwana, jekk ma xnu wara l-gruppi jew le, jew inkella l-Wikileaks mhux veri jew le, at the end of the day naħseb li fil-verjetà il-grupp parlamentari ħadem, il-segretarju parlamentari, il-ministri, l-assessini parlamentari, deputati tuħla tagħna, anka chairman f'diversi postijiet bħal Palmu Jeffrey, il-chairman ta' komitat tagħna bħal Palmu Franco Debon, ħadmu qegħdin jaħdmu, naħseb huma għandhom ukoll stil ta' kif jixtiequ li dan il-pajjiż jitmexxa fuq liema linji, però fil-maġġor parti, fid-design fil-mija tal-affarijiet naqblu. Iżda il-gvern tilef żewġ uġuh importanti matul dawn l-aħħar ġimgħat qed itkellmu dwar il-Ministru tal- Intern, Carlos Bonici u rappresentant permanenti Malti għall-Unjoni Ewropea Riċerka Kija Karwana. U ddilfu għaliex żewġ deputati mill-grupp parlamentari nazzjonalista ivvutaw ma' l-oppożizzjoni. Għaldastant, t-tweġibi għaw il-mistoqsija hija ovvja. Fejn se jmur dan il-gvern, fejn se tmur, fejn se jmur il-Partit Nazzjonalista dawn id-diviżjonijiet. Intendu mhumiex diviżjonijiet li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jimxi l quddiem bihom, anzi għax inti temmen, fid-demokrazija hija li l-gvern jagħteb bil-maġġoranza ta' 35. Iż-żewġ deputati li semmejt inti kemm Franco Debono, kif ukoll Jeffrey, sostnew għal darba tnej li ħajjappoġġjaw il-gvern sal-aħħar, però f'punt partikolari ma kinux qed jaqblu fuq suġġett partikolari li tiegħu iridu wkoll jiffaċċjaw il-konsegwenzi. Mhux qed ngħidlek li dik that's business as usual, le, żgur li le. Dak huma deċiżjoni li huma ħadu u naħseb li huma kienu kapaċi wkoll issa jirrispondu għall-kritika li ħajkollhom tal-razzjoni li huma għamlu. Però dak ma jfissirx li l-gvern m'għandux il-maġġoranza fil-parlament, għalu għal darba għalu għal darbtejn li huma ħajjappoġġjaw il-gvern, jiġifieri l-gvern jgħid hemm mod leġittimu, tela b'mod demokratiku, għamel ħafna xogħol u naħseb huma jafu li għamel ħafna xogħol. U anki l-persuni li semmejna kemm il-darba kemm l-istess Franco Debono, kemm l-istess oppożizzjoni, kemm l-istess Jeffrey Pulicino għandu kemm oħrajn faħruha. Ġifier ħadd ma qal li Richard Attenka Kekja Karwana l-ambaxxatur Malti qatt ma mel xejn. Ma l-affarijiet li ħassu li f'dik iċ-ċirkostanza kellu jsir vot kif sar u hemm il-konsekwenza tagħha. L-istess Franco ma qal li ma sar xejn, imma qal li isma' hemm affarijiet oħra x'isiru, qegħdin naħdmu fuqhom u ħajsiru. Però naħseb li l-grupp kollu il-poplu Malti għaw ċikollu li jemmen barra, jaf li finalment il-mozzjonijiet mux sajtuk il-flus fil-but. Il-mozzjonijiet mux ħajtuk il-xol, il-mozzjonijiet mux sajtuk li tfalti jaklaq u edukazzjoni. Daw il-mozzjonijiet li għamet l-oppozizjoni huma kollha mozzjonijiet kontra persuni, mux kontra polisi tal-gvern.
U allora jena nemmen li minna t-segwina jemmen li l-politika tal-gvern tagħna jħafna ħjar meta l-oppożizzjoni. U meta ħatiġi għaddunkwe, ġifieri il-minju timexxi dan il-pajjiż tal-ħames snin li ġejjin meta tiġi l-elezzjoni, mhux se jaraw jekk hemm x'ministru li jismu Mifsud Bonnici jew ministru li jkun jismu Chris Said, imma li hemm grupp ta' nies li kapaċi jmexxu dan il-pajjiż il-quddiem kif mexxejn ieħal dawn l-aħħar snin. A proposito ta' konsegwenzi, Jeffrey Pulcino Orlando diġà qal li mhuwiex intenzjonati li jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja, però Franco De Bono għandu din l-intenzjoni. Proprio nel tiegħek, bħala deputat parlamentari għandu jerġa' jikkontesta fl-isfond tal-mod kif aġixxa fejn il-grupp parlamentari. Jiena u din hija l-opinjoni personali tiegħi, jiena nemmen li kull individu għandu u jista' jikkontribwixxi għaż-żvilupp ta' dan il-pajjiż. Dak li wetta il-persuna fil-passat irid ovvjament jiġi f'ambitu ta' eżekuttiv li jiddeċiedi jekk dak l-azzjonijiet li għamilt ħaqqekx li inti terġa' tikkontesta l-elezzjoni ġenerali ma' dak il-partit. Naħseb wasal il-moment li niddiskutu dan kollu fil-grupp parlamentari u anki fl-opinjoni tiegħi fl-eżekuttiv, l-organu propju huwa l-eżekuttiv tal-partit mhuwiex il-grupp parlamentari. Allura jiena naħseb li din mhix deċiżjoni li wieħed jista' jgħid David Agius jemmen hekk u ħassir, jew Prim Ministru jemmen hekk u ħassir, jew Franco De Bono jemmen hekk u ħassir, din hija deċiżjoni ta' eżekuttiv li fih il-fuq minn 50 ruħ u jiddeċidu. Jiena nippartiċipa għandi l-vot. Mhux kull deputat għandu l-vot, 13 minna biss għandhom il-vot, għandek huma 13 eletti mill-Kunsill Ġenerali, 13 huma rappreżentanti tad-distrett, u mbagħad għandek ukoll il-Ferat, ġifieri għandek grupps kif ta' nies. U li jiena nemmen li finalment l-eżekuttiv kif dejjem jagħmel għażliet li huma l-aħjar interess nazzjonali. Inti personalment għandek pożizzjoni? Jiena nemmen li l-bridges għandhom jibnew mhux jitħobtew. Jekk Franco De Bono jifhem li dak li wetta fil-passat huwa xi ħaġa li ma tistax tirrepeti ruha u jifhem li jrid kif qal issa dan l-aħħar ukoll li jrid jibqa' dejjem jiġbed il-ħabel tal-gvern u jitkellem u jiddiskuti internament. Jekk ħanifmu dak, allura jien ma jkollix diffikultà li nara lill-Franco De Bono Party mit-tim li nerġgħu mura l-elezzjoni li ġejja. Però jekk dik ma jkunx hemm, allura jiena l-bniedem li nemmen fil-lejaltà lejn il-partit, jiena nemmen lejaltà lejn il-grupp, allura mbagħad hemmhekk ikollek id-diffikultajiet għal dak il-persuna. Il-lejaltà m'għandix tkun unconditional, imma jekk inti tkun lejali lejn il-Partit Nazzjonalista, tkun lejali lejn il-mexxej tiegħu, tkun lejali lejn il-valuri prinċipali ta' dak il-partit, allura mbagħad nemmen li l-eżekuttiv għandu jikkunsidra dan kollu fl-ambit. Issa jekk inti mbagħad kif għamel Franco, kif għamel Jeffrey, tivvota mal-oppożizzjoni, dik tagħmel il-pożizzjoni tiegħek diffiċli. U jiena personalment għandi xewqa kbira li nara li l-tim kollu jerġa' mmur għal elezzjoni ġenerali għax m'aħniex id-diffikultà bejnietna il-problema kbira hija l-oppożizzjoni li m'għandniex oppożizzjoni, m'għandniex Partit Laburista li joffri alternattivi. Jiġifieri saqsi li n-nies għadhom x'inhi il-Politika Labour Party ma jgħidlek xejn. Aħna għandna politika, issa rridu naraw u nifhmu min ħajkun l-aħjar nies biex dik il-politika iwettaqha fir-realtà. U finalment aħna nażlu kap. U aħna nażlu mexxej. U aħna l-kap tagħna huwa Lorenz Gonzi illum. Qabel kellna fejn akadami, imxejna warahom, dejjem mexxewna, dejjem mexxew dan il-pajjiż il-quddiem, dejjem rajna żvilupp ġo dan il-pajjiż, u jekk inti ma jkollokx fiduċja f'dik il-persuna, allura naħseb kważi tiġi minnek li għandek tajt isma' jħana mill-pass lura imma nikkontestax. Sakemm iċ-ċirkustanzi jinbidu. Konklużjoni, tabel ma' elezzjoni issa wara s-sajf felu it-terminu tal-mandat tal-gvern? Din hija ħelwa ta', jiena li nisma' jiena fil-politika, ili nisma' li ġie elezzjoni minn sena wara li għaddit l-elezzjoni sentej tliet għamel riċerka u tkun taf kważi kull tliet xhur kull xata jiena ħadd li ġie l-elezzjoni. Jiena nemmen l-elezzjoni tiġi fil-mument opportun li wieħed bħala pajjiż ikollu bżonn jagħmel elezzjoni ġenerali. Dejjem mhux li taqbad lotterija u tella ġurnata u tajt dakinhar jew dak il-ħin. L-elezzjoni ġenerali dan il-pajjiż eleġġa li dan il-gvern għal 5 snin, fair enough. Teknikament għandna sa bħallum sena, ġifier fa' wissu ta' sena d-dieħla. Però jien naħseb li l-Prim Ministru li għandu l-prerogativa u li jiddeċiedi meta l-elezzjoni ġenerali jara l-inqas ħsara tista' tsir dan il-pajjiż, ċirkostanzi ekonomiċi diffiċli ta' madwarna, meta naraw il-Euro li Eurozone qiegħda f'dan l-inkwiet kollu fil-Greċja, Portugal, Spanja, l-Italja, l-Ingilterra bil-wage freeze fil-pagi, x'qed jiġri fil-Libja, x'qed jiġri fl-Eġittu. Meta naraw dan kollu madwarna l-prezz taż-żejt, meta naraw dan kollu madwarna, naħseb li jkun aqli għall-Prim Ministru li jagħżel iċ-ċirkustanzi ta' meta nagħmlu l-elezzjoni ġenerali meta jkun tal-aqwa ġid għall-poplu Malti waħi. David Agius, il-web tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, grazzi tal-ħin tiegħek magħna, aħna nerġgħu nġeddu l-appuntament tagħna magħkom għal-weekend li ġej.